Il-Kamra tal-Periti qalet li tinsab sodisfatta b'wieħed mill-abbozzi ppreżentati fil-Parlament dwar ir-riforma fl-ippjanar. Madankollu qalet li hemm bosta provvedimenti li ma ġewx diskussi matul il-laqgħat ta' konsultazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar u ma kinitx infurmata bit-tieni abbozz li qed jipproponi bidliet fl-att dwar l-ippjanar tal-iżvilupp. Fi stqarrija hija spjegat li kien biss f'dawn l-aħħar jiem illi kellha ċans tanalizza l-abbozzi. Qalet li mill-analiżi tagħha huwa skorret li jingħad li l-oġġezzjonijiet se jitħallew jidħlu biss fi żmien 30 ġurnata. Qalet li lat jagħmilha ċara li l-oġġezzjonijiet jistgħu jinbidlu estiżi sa ġimagħtejn b'risposta tar-rapport tal-uffiċjal inkarigat mill-każ. Apparti minn hekk qalet li min joġġezzjona se jingħata id-dritt li jagħmel aktar sottomissjonijiet jekk jinbidlu l-pjanti b'ordni mill-Bord tal-Ippjanar. Madankollu żiedet tgħid li hemm aspetti oħra li mhux taqbel magħhom. Fosthom il-bidliet fil-ġerarkija tad-dokumenti tal-ippjanar u l-provvedimenti sabiex jinbidlu l-pjanti. Dwar ir-riforma fl-appelli qalet li din kienet sitwazzjoni assurda u li jeħtieġ tiġi indirizzata. Tenniet il-pożizzjoni tagħha f'dan ir-rigward li kull permess għandu jkun sospiż matul il-fażi tal-appell, iżda qalet li żmien għandu jitnaqqas f'ġieħ l-effiċjenza u sabiex jintlaħaq bilanċ. Il-Kamra tal-Periti qalet li dan għandu jkun ta' 3 xhur quddiem it-Tribunal tal-Ambjent u l-Ippjanar u 3 xhur addizzjonali f'każ li jispiċċa quddiem il-Qorti tal-Appell. Il-Kamra tal-Periti sostniet li ilha żmien titkellem dwar il-ħtieġa ta' riforma għaliex matul l-aħħar 40 sena l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja tnawru, konsegwenza li l-pubbliku jinsab irrabjat dwar is-sistema ta' ppjanar u l-industrija tal-kostruzzjoni. Filwaqt li tirrikonoxxi li l-liġijiet tal-ippjanar huma skaduti u mhux infassla sew, qalet li jeħtieġ konsultazzjoni mal-pubbliku f'deċiżjonijiet li affettwaw il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Għaldaqstant talbet biex jibda proċess formali għal riforma wiesa msejsa fuq is-sostenibilità. Qalet ukoll tinsab lesta li tqum l-okkażjoni u tmexxi dan il-proċess, kif diġà għamlet meta ġiet fdata bi proġett ta' 3 snin biex tikteb mill-ġdid il-qafas regolatorju għall-bini u l-kostruzzjoni permezz ta' ftehim iffirmat mal-BCA. Temmet tgħid li qed tilqa' dikjarazzjoni mill-Prim Ministru li l-Gvern se jkun qed jikkunsidra r-rispons tal-pubbliku.